tip ieħor ta' terapija li jista' jiġi offrut flimkien ma' trattament mediku konvenzjonali, din hija t-terapija komplementari. L-għan tagħha huwa li tgħin l-individwu jħossu aħjar u biex ikampa aħjar mal-mart u trattament meħtieġ. It-terapiji komplementari ġeneralment jimmiraw li jiżidu r-rilassament u jnaqsu t-tensjoni. Madankollu, dan jiġi offrut ukoll bl-intenzjoni li jgħinu biex jikkontrollaw is-sintomi bħal uġieħ u stitikezza. Jistgħu jgħinu biex ikkalmaw l-emozzjonijiet ta' persuna, jnaqsu l-ansjetà, kif ukoll li tejbu l-benesseri tal-persuna. L-aromaterapija u r-riflexoloġi huma offruti minn Hospice Malta. Kull trattament jingħata skont il-bżonnijiet tal-pazjent f'dak il-mument. Isir essessjar bir-reqqa mit-terapista qabel ma tinbeda terapija komplementari. It-terapisti tagħna huma mħarġa biex ifasslu l-għażla ta' trattamenti u żjud skont il-bżonnijiet tal-pazjenti u trattament mediku li jkunu qegħdin jirċievu.